Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Nselmilkom. Wasanna kważi fit-tmiem tal-ewwel sensiela tagħna tal-għana baqgħna ġiex programmi dis-sensiela u jidrilna li daw żewġ programmi jixraq li nitkellmu fuq l-għannejja l-antiki li għalkemm mietu, però kienu huma sew blana tagħhom li komplew mhux tradizzjoni ngħidula, imma aspett ċentrali mill-kultura tagħna l-għana u żgur li aħna hawnhekk issa magħna għandna tnejn li jafuhom sewwa, qed ngħid Mikil Kumbol Iżgej u Giuseppe Spanjol iż-Żejtuni. Dawn huma nitkellmu aħna fuq l-għannejja ta' iż-Żwieten l-iktar Pawlu De Gabriele il-Bies u Pawlu Sejkel u jekk nitkellmu fuq ħadd ieħor ma jkunx xi lanqas. U aħna nisimgħu wkoll xi recordings interessanti li għandna tagħhom. Għandikom merba, Mikil u Giuseppe, u illum qabel xejn, intom nibdew fuq Pawlu De Gabriele, intom tafu xejn nibdew Mikil. Jiena ifhimni nafu ħafna u kelli meta kont żgħar kont immur ma' missieri li imxi ħamur l-qajjanza. Sewwa. U kont immur l-qajjanza kellu kamra żgħira u kull darba kont nisimgħu Jani u Pawlu l-Bies jiġbor partita nisma' ġid il-kamra u jaqbad Jani kien hemm ċertu l-qamar ukoll Jani miegħu konna nagħmlu xogħol u tismagħhom daqqa Janu bitqebbejlu, daqqa Janu xanja fil-għoli, kien ikun hemm jiġi l-bambinu l-oħrajn. Dejjem kont nisimgħu. Issa inti tiftakru qabel ma' għama. Ja, ma niftakru. Dejjem tafu għama. Ma niftakru dejjem jien. Sewa. Jiġifieri l-għana tiegħu kien speċi ta' swit il-qalb jinek qaluli. U ħafna wkoll. Kont meta tarismaw Jani tarismaw dik is-saħħa kollha li kellu ġaħal u hekk. Kellu leħen sota allura. Tal-ħaġeb. Sewa. Id-dadmu ħanut kien meta tarismaw Jani ġal ħanut kuna nkunu għanġurin ta' Kostanza. Kien id-dadmu l-ħanut. U Ma nafx li kien hawn fuq ix kien Janni? Kien Janni tqebbejl u kien Janni anke fil-għoli. Ma bħala suġġetti fuq ix kien Janni pereżempju? Kien jaqbad f'kollox. Min Janni miegħu kien ikompli. Sewa, sewa. Mhix il-ħed għandna Janni miegħu fil-għoli jien. Tajjeb, inti ġus. Jiena l-ħaqtom ma l-ħaqtomx kif laħqhom Mikil jew kif laħquhom dawk l-għana tampurhom. Dak iż-żmien huma kienu l-ħolqien tal-għana. Jiena l-ħaqtom li kellhom fuq 50. Sewa, sewa. Tifhimni x'jiena illum għandi 50 sena. Inti qed tal-Bies u ġveru u għal Pawlu Sejkel għannej. Nejn kienu l-ħolqien tal-għana dak. Sewa. Ġiċanna tajbin. Jaqbdu fuq id-daq kollu. Sewa. U storja għajduwa. Sewa. It-tnejn. U kellhom saħħa ġa griżmejhom tal-ħadik tal-Azzur jiena griżmejhom. Għaliex qed tajtek? Għax it-tnej kellhom Pawlu minnaħa l-għannej u l-Bies minnaħa l-oħra kellhom Pawlu l-għannej kien jagħmellek jumejn tlieta għanni. Kien kollu? Kellhom l-malli għal-Vittoria. Bis-se tgħidu. Tija ma jaf xejn. Ma jaf xejn. Xiex jindun għad ngħidu min kien jisimgħu. U nikkonfermuh li jagħti ngħid Pawlu ħansemmu l-Pawlu l-għannej. Fis-Saruti kien jagħmel sagħtejn għanni. U ġarrabtu wkoll anke l-busket barra s-Saruti. Fis-Saruti jiġi għandilek l-għana fil-għoli meta jispiċċa minn sagħtejn għandna jew inkella jagħmel storja. U l-busket meta ma kienx isib għandna jagħmel min janni. Wara li jiġba janni mal-għannajja kien jintafa bil-wieqfek jisu ġaħu ġabbar smut jaqbad janni. Bideħ marbuta. Bideħ marbuta. Sidru. U janni storja. Jew janni fil-għoli ma xaħet, jew ma faffarinu, dok iż-żmien, jew kien ikun hemm Pawlu bejniethom jaqbdu. U Pawlu l-Bies kien kont toqgħod il-bogħod minnu għax bin-nefs kien itajrek bis-saħħa li kellu. Il-Bies kellu saħħa tremenda ġa griżmeh u kien janni l-istajr il-Bies ukoll u jannu fil-għoli kien il-Bies kien tajb ukoll. Ħalli nisimgħu xi waħda recording milli ġibtilna tagħhom. U mbagħad wara nitkellmu fuq di tal-istajjer li tissemmi. Ħa nisimgħu.
Mela, hemmhekk kif smajtu għamilna silta twila mhux ħażin u smajtu ż-żewġ Pawlijiet kif ngħidulhom aħna. Aġa fakka daqs wada Zepp minn wada żewġ Pawlijiet ħalli mhux imdorri jifhem. Pawlu Sejkel għannej Sewa. u Pawlu da Gabriele il-Bies. Is-sinti x'ma nitkellmu l-ewwel Zepp qedtilna u anke inti Mikiel qedtonna li kienu jgħannu l-istejjer. Issa dawn kienu għandhom hemm moħħhom jew jikbuhom. Ħaġa interessanti. Ejwa, Pawlu l-għannej minn moħħu anki li ħor. Jivvintom dak il-ħin? Ifemnik, jitalmuhom jienu. Jitalmuhom. Pawlu l-biz ma kienx jista' jara. Jiena nafa. Minn moħħu. Jiġifieri intom ġili kellimtuh fuq kemm inkella biss smajtuh. Smajna ħbess għana ġana jkun zaħi ġifieri, ma tantx kont ġifieri. Imma kienu ħafna li jitalmu l-istajjar. Bħalda Ġenoveffa, Zerjen ta' Vestru, Ċerkes. Kienu ħafna dak iż-żmien jitalmu l-istajjar u jagħmluhom. Ma kif jitalmuhom daw? Jitalmuhom blemmen. Ma min jgħallimhom jaqrahom xi ħadd? Jista' jkun ukoll imma però il-Pawlu l-Għannej, Pawlu l-Għannej kien jufta Giuseppe u Marija. Katatumbi. Ta' Katatumbi ta' Giuseppe. Fil-ħajja tiegħu. Għandu stajjar tal-imgħallaq blaħtija. U ta' ġiġa. Ta' ġiġa wkoll. Daw ġifieri daw kienu faxxik li żguri. Imma u taħseb li għallu kien joqgħod jaqrahom tgħid u ma titgħallimhom. Even ma tantx kien juf jaqra. Qed tifhimni. U laqqas tant kien juf jikteb. Kienu jiktbu li jiena Pawlu kien jikteb li jiena araf. Għax għandi kitbem minn tiegħu. Sew, Pawlu Sejkel. Għax ġieli kont immur sandu x'inha kużi meta l-ħaqtu tajjeb darba f'15 darba fil-ġimgħa. Sew. Kont immur għax anki ġieli per kużi. Kemm tafu inti bħala 10 snin kemm l-ħaqtu xi 30 sena jien. 30 sena, u allura ma tafux ħażin. Il-ħaqtu mal-ħaqtu tajjeb il-Pawlu jien. Sewa. Għazgur siħab il-ħaqtu 30 tajjeb jien il-Pawlu. Ma għarax tiftakarek. U Pawlu kont immur għalek perkużu kont immur sadajja li qedi jannu għant Lusi tal-belt ġdida immurru imxi. Sewa. Jara l-ħanut immurru kellu ħanut fejla tal-ħassenin l-imsejda. Sewa. Għatifimni. U 4 tim qabel ma miet. Meta minn Zepp? Xi 5 snin ilu. Xi 5 snin. U tagħmel dik l-istorja. X'kont se tgħid 4 tim qabel ma miet? Dik 4 tim qabel ma miet ħadtu Janni u tilajna għand il-bambuċċu. Mort għalih, konna kollox miftijajm, kellu jinżel Janni u munna għalih jien, żur ta' ħalaxa, għax niżel Janni wkoll żuru. Għandna miegħu. U Anġlu, ċertu Anġlu sieħbi minn ħalaxa konna munna. Zepp kien qabad li fuq il-koruna. U mbagħad ftit wara anki meta kien jagħtaw xi l-ispert tal-Furjana. Tal-Ingiret. Tal-Ingiret ukoll kien. Meta morna naraw hemm mort tagħtu darba ma' Fredu taż-Żejtun. U ġimgħana Don Anġlu wkoll ta' ħalaxa. U mbagħad morna naraw jienu żuru. Jienu żuru ta' ħalaxa. U l-żuru għallu noħorġu nagħmlu saruta żur. Kien jiġifieri dur aqqas xerbotijiem qabel ma miet. Sawa, kien għadu xorta mxenna għallana. Kejwa, kienu għallu namlu saruta. U għatlu ek ma niġi xaħli, kienu l-ħet għattiħu niġi. Għatlu toħroġ għalli u noħroġ, għalli għalli niġi. Għara kif kien Pawlu kien, l-għana kien ġafih Pawlu. Sawa. Tifimni, għanet għatti fuq Pawlu l-għannaj. Sawa. U liħor Pawlu l-bis, kont immur għalih ukoll. Sorry. Kem tafu dak il-Pawlu? L-istess. L-istess, dajem mbagħad meta qbad tindoq il-Keterra Anġeli ta' Kustanza. Kien ikun hemm Grezzi u Ellul ta' ċanċa għax miegħu bad. U kien ikun hemm konti tgħallem tindoq ma' anke ma' ċertu wieħed Gamel ta' ċanċa. U l-Michael. U kien ikun hemm Grezzi u Michael jiġi kuġin tiegħi Grezzi Spitieri, jikkumpanja tajjeb ukoll kien. U konna nittennaw dajem ġej u ġamri bundin ta' ferfer. U konna nittennaw l-indrin ġej il-ħed. Il-pupa. Il-pupa. Għax kien jiġi bil-klikka miegħu. Konna nintaw hemm. Fej kont tiltaw? Anġulin. Sawa. Tifhimni, però s-seb kienu jagħmlu s-saruti. Sawa. S-seb kienu jagħmlu saruti jew għand mienu. Sawa. Terħal ta' fuq. Sawa. Jew għand indrin. Sawa. L-ewwel il-Marsa. Jew għand Karmir Marsa. Jew għand Lusi. Dik il-ħabta kienu jagħmlu saruti u kien jagħmlu saruti banna ja tajbin. Għatifimni kien ikonaw
nassumu da Pawlijiet, Donino Kalora, Duzuru ta' Ħalaxa, Duzarin ta' Vestru, Zeppi ta' Sika, u l-Bambuċċu, u Salvur Ruġel. Kemm kienu jdumu daw s-serati mbagħad? Sija, u sija. Mbagħad x'kienu jagħmlu? Kien ikun hemm it-tiġrijiet ta' żwiema lil marsan urtaħet. Ma li jisiru s-sata l-ewwel sata jew nofs l-ewwel tliet hekk. Jaqbdu jagħmlu jidumu sa 8 ta' flaxija, jibqgħu sejrin. Kienu jintaqgħu. Imma sarata m'għandix taqsam ma tarħet ta' flaxija. Differenti issa. Il-ġimma. Mbagħad x'in jespiċċaw minn hemm x'in jerġgħu mmurru xerdu lejl mars l-ewwel flus kienu jmurru jagħmlu jien kont ukoll ma' wieħed jien imma kien jieħodni għand ta' ċoqnani. Għand Indri wieħed jgħidu l marsa. U kien ikun hemm ċikku tal-fjuri wkoll dik. Issa ħadas jgħu mistoqsija. Issa barra l-insejtu għaxikim li. Għazgo. Mux jek. Jien xerben sanilu nasabi ximka li xaċa snin kont mort il-busket ma' missieri. Niftakar dajra għoddi niftakrom dal-ġanijiet u Paolo l-għanna jgħanne ma' xudi. Xudi niftakru għu. Xudi minn kien, għajdu daċċin. Pirkirkar, jgħanne fuq id-diski. Jviri ftit il-ħaq, ta' ġiviri konti fel daqsajn. Nifsmaħħom jgħajdu tala ġiviri il-busket u talaw fuq duk il-palku bida jgħidlu Pawlu ibda, xudi. Il-Pawlu Sejker. Il-Pawlu Sejker, għallu le, għallu itnalek ibdinti għallu xin ikbar minnek. Insomma, bida jgħidlu d-diskors, u għabes Pawlu l-għannaj, nismaħam, spajt iżnet neroħ issa stess, għallu mela ħan ibda xudi. Għabes Pawlu għallu t-tinja nibdilek, l-bidu rrit ikun. Għallu bidi xudi ta' Pirkirkara u jena Pawlu ta' Zejtun. Mbuf daqqa, għadda dukni għannu spiritu pronċa sta ġejn. Għabes xudi minnu fiħ, Għallu t-tazza m'għandix nambija, għallu fiex nixrob għandi jirbuqar. Għallu li kont fl-lejla ħananni mija kont nibqari għet id-dar. Għajt niftakarom dak il-ġiġanijiet. U kien ħodlu t-tazza xu. U kien ħadlu t-tazza xu. Pawlu l-għanna. Mela. Pawlu kien għanni. U jina smajt l-għamlu xie kawza veru. Ma nofx, ma għandix emment. Għal-istoria tajba nsammu għadi. Issa kon l-għu għansinilkom mistoqsija għabel nismaw sija. Għodhom kont għod nizajta ġiri. Issa kridu wieġbuni għalija, għal għu namlu rekordja tadi, kridu wieġbunix. Veru f'da s-serati ftakru intom kien jisir klim u da u klim bax. Insomma, kultan kien jaqla għabni għedem jixrab xena għafix kun bir bidux kif inta għama xaħat. Ma soġġet. Likwid. Likwid tal-għana. Minn dajem kien. Sewa. U għadu u jista jinqala. Imma, fimni. Mish ħanajt illi il-bicċa kbira. Kien hemm min joqgħod jimmodera ruħu għatifimni. Ma taħsbux li kienem min jiprofa jberret l-affarijiet. Għax jien smajt ħafna affarijiet fuq. Bħal meta jkun hemm l-irġiel. Għatifimni, l-irġiel kultanti dejjem joħoloq xi wieħed jiseb la buffu. Komedja kollha. Kien hemm bniedem jaqt il-meżed jaqbes barra mitri u kollek xaw minn jani jaqbes barra mitri u mbagħad ġieli suru sarwoti ħoroġ ta? Ġieli suru sarwoti ħoroġ. Imma suru sarwoti bis-sens u birġulija. Jiġifieri bħala regola ma nistgħux ngħidu li dana dejjem kien baxx. Le. Lana perkużu kuna hemm tnejn naqra bit-takketta. U jien qed insaqsi li konx kont insertajtu tnejn żwiedet. Jiena ifhem jien kont indoqqilhom meta perkużu jiġi wieħed impekot mal ieħor nista' naħseb xejn. Sewa tifhimni. Jibqa' qabdin flimkien. U ġieli kien ikun hemm fuq jiex jevitaw u ma jevitaw ġieli kien ikun hemm fuq jiex jelli tikaw ma tifhimni. X'inhu l-argument tal-għana ġieli jiġi mat-triq jinħoloq waħdu imma l-biċċa kbira meta kien ikun hemm tnejn impekuti għal xejn. Imma kienet għal-inkwit. Mhix għal-inkwit hekk ma jqalux illum it-tenna lek jibqgħu jagħmlu flimkien. Mina ngħidlek żeppilu minn forsi minn fetħu dat-tajpijiet għal l-inkwit. Qabel dik jgħidu. Kien jħorġu bil-keterri fi żmien il-gwerra, smaħħom jgħid missieri kien jħorġu fi żmien il-gwerra jħorġu. Joqogħdu jmorru jduru mat-toroq, doqqu l-keterri jibqgħu fejn jidjur in-nies, anke bniedem frid jaqbad namrata, kien imgħu taħt it-tieqa jgħannila. Kien hemm ħafna ġifieri ż-żejtu kien jiġu bil-karozzi minn ħar qormi għandu żejtu ta' kemm il-darba kienu jiġu jien ma niftakarhomx ta'. Nisma'hom hemm kienu xabdu dak takketti l-ewwel ta'. Kienu jgħannu ġifieri għana li kulħadd jieħu pjaċir jitħajk bl-affarijiet li jgħidu. Ġifieri inti qed tgħid li recording. Jien ngħidlek minn dawk tejpijiet ta' rekordi li fetħu qajsu qabaddu l-inkwit tal-għan. Nisma' għax jiena kif nisma'hom jgħidu. Ġieli
kien jgħid li zappirnajs, kien jgħid li dal-affarijiet issa qed isiru hekk daw l-affarijiet li jisom jinħolqu. Ġieli kien hemm kwestjonijiet anki fuq trak, ikunu qed jagħmlu fuq trak u jqaraw kwestjonijiet ma kienx ikun hemm zigarelli, dak iż-żmien ma kontx indoqilhom ġifieri. Ifhem jiena it-tejp ara kemm ilu tejp. Bil-ħamsinijiet. Ħamsinijiet beda, fejt fi. Meta kien għamlu l-busket kienu għadhom laqqas bdew desa, jaħseb minn dik ħafna kien hemm il-fanka u l-bana fit-30 sena li nufhom jien u nismagħhom jgħidu. Meta kienu impekuti kif inhi. Hemm naqta tekketta bejni u bejnek. Hemm naqta l-impejk li inti qed tagħna aħjur minni jew jagħtani aħjur minni. Jien jidilli li naqżed minnek, qed jidillek naqżed minni u nitlu u nibqgħu deħlin fil-fond. Mennu l-ħjur, inti taħt li inti l-ħjur, u jen naħt li jen. Issa mennu l-għawaj ħawel. Sawa. Tajib. Ħalli se nisemmu mela sil toħra mill-li għanna li ġibtilna unek. Dana recording sa ximkien fej. Nisemmu għanna ximkien. Don, għak-minister għadin du tal-ftira, sawra ħalli ħal-urmi. Sawa. Ħalli nisemmu, l-istess zeċ Pawliet,
Mela, emmek smajtu siltuħa ġmiela minn daw żewġ ħannejja primi tal-antik, issa nikkommentaw fil-qosor ħafna fuqhom, u mbagħad għandna żewġ silti sbieħ tagħhom it-tnejn qegħdin jagħmlu labor mliża ħalli nisimgħuhom. Kumment żgħar Zepp jew Mikil fuqhom. Tiftakru xi ħaġa? Jiena Qasira ħafna? darba pollu l-għanna għalli għanja. Għalli minn ġaxxew kħaddewni ħafi. Le, Salvuraġa kien għalli li minn ġaxxew kħaddewni ħafi, skont idnu bil-penetenza. U s-satħanna ġewa l-qorti minn ħajta ħajna s-sentenza. Imbad darboħra kon għalli għan joħra. Kien għalli li minn għalli Salvuraġa kien għalli dil-għanja. Kien għalli għan joħra għalli selċabjat u faħam swed. Sokkor ħalu kafamur. Kull ħaċċi saħleb għandu dati jew rriti ġor. Kien għallu li ummi dal-ġiċħani. Zepinti, malaj. Jiena nsibhom bħalma kienu jsibhom id-dilettanti ta' dik iż-żmien li kienu jiġru u jsewqax dik iż-żmien. Żewġ għannajja ta' qalb kbira dawk. Ngħidu jien u jgħidu l-għannajja antiki tal-lum li għodhom ħajjin. Li jiftakruhom. Kelma żgħira, il-biss kemm taħseb li l-omejjed? Ma semmejniex. Ilu 10 snin. Żgur il-biss ilu lej 18. Semmana. Żgur lej 18 ilu. Ilu 18 sena. Mela ħalli issa nisimgħu silta qasira veru, imma silta l-għana bormiża bejnietom. Kien jħobbu jagħmlu ġiċħanijiet la bormiża bejnietom hekk. Mela kelma qasira ġus, x'qed jgħidu għawdew? Dini għanja bil-waħda. Il-bies għallu mbagħad xi ngħidu għall-kitarri u Pawlu Lannaj għallu u Warmin qiegħed idoqqilna. U mbagħad il-kadanza l-bies għamel hekk il-kadanza u biex nagħmlu diżżigarelna u niftehmu bejnietna ilna. Sewa, jiena nirringrazzjakom
xorta nsidinkom il-programm tal-ġimgħa d-dieħla x'baqgħna xejn iktar fuq dawn l-għannejja l-antiki u lilkom issemmija erġgħu isimgħuna. Ringrazzjakom. Grazie. Smajtu Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.